L-ADHD hija kundizzjoni li tista' tippreżenta sfidi sinifikanti relatati ma' nuqqas ta' attenzjoni, impulsività, iperattività jew taħlita da' dawn il-fatturi. Ħafna nies jemmnu li l-ADHD hija kundizzjoni li tħalli impatt fuq it-tfal biss, iżda dan mhux il-każ. L-ADHD jista' juri titjib sinifikanti meta jingħata trattament xieraq, inkluż medikazzjoni, terapija u appoġġ psikosoċjali. Pass kruċjali fl-aċċess għall-assistenza madankollu huwa li wieħed ikun konxu li wieħed għandu l-ADHD. Ir-riċerka internazzjonali wriet li r-rata ta' ADHD fost dawk f'kuntatt mas sistema tal-ġustizzja hija ogħla b'mod sinifikanti mill-popolazzjoni ġenerali. Id-dejta dwar dawn iċ-ċifri lokalment mhijiex disponibbli bħalissa. Dan ifisser li numru konsiderevoli ta' trasgressuri jistgħu ma jkunux konxi li għandhom l-ADHD u bħala riżultat ma jirċivux l-intervent speċjalizzat meħtieġ biex jgħin fil-ġestjoni tagħha. Riċerkaturi li bl-appoġġ tajjeb it-trasgressuri esperjenzaw kwalità ta' ħajja imtejba b'mod sinifikanti u probabilità aktar baxxa li jerġgħu jagħmlu reat wara l-ħelsien. Biex l-individwi jibbenefikaw tassew minn esperjenzi riabilitattivi li jgħinuhom jerġgħu jintegraw fis-soċjetà, dan huwa kruċjali li jiġi esplorat. Dan ma jfissirx li l-kriminalità jew l-imġiba kriminali għandhom jiġu skużati minħabba kundizzjoni. Ir-rata ta' ADHD f'dawk li għandhom kuntatt mal-ħabs pereżempju hija madwar 10 darbiet iktar mill-popolazzjoni ġenerali. Jiġifieri fejn fil-popolazzjoni ġenerali qed ngħidu madwar 2 to 5% tan-nies għandhom ADHD. Fil-qasam forensiku il-rata hija aktar close ta' wieħed minn kull 25%. U dik ovvjament tikx tifhem li jismaw xi ħaġa u hekk li għandna bżonn naraw kif nittakiljaw b'mod iktar jisu speċifiku. Kompla jispjega li s-serq u l-abbuż mid-drogu ma' fost ir-reati l-aktar komuni fost individwi bl-ADHD u li jxelfu difrejhom mal-ġustizzja. Crimes li jinvolvu iktar jisu aggressjoni fiżika, użu ta' sostanza wkoll, ħafna mill-affarijiet li jistgħu daħluk fi problemi mal-ġustizzja jaqgħu f'din il-kategorija. Ġifieri jekk jiena qabżitli u tajdaq lil xi ħadd, jekk jiena minħabba d-diffikultajiet li għandi dejjem nispiċċa ma nistax insib impjieg, allura mbagħad nirrikorri biex nagħmel innafser pereżempju biex nara kif ħansostni lil nnifsi. F'dan l-isfond fisser illi l-mediċina hija ta' benefiċċju, iżda mhux biss. Waħda mill-iktar affarijiet li tista' tgħin minn dak l-aspett huwa li nidentifikaw min kollu l-ADHD kemm jista' jkun minn età bikrija. Ma nixtieqx jisu ngħaddi l-messaġġ li medication huwa l-unika mezz ta' kif wieħed jista' jgħin lil nnifsu jew immanage il-kondizzjoni, però tagħmel differenza kbira. Fl-aħħar mill-aħħar parti mill-iskop ta' riċerka huwa li nżidu x'nafu u x'ma nafux ukoll biex inkunu nistgħu nagħtu servizz aħjar lil minnu fil-bżonn. Loti tal-appoġġ tajjeb fil-ħin it-tajjeb huwa għalhekk ta' priorità assoluta. Huwa importanti wkoll li żomm moħħ miftuħ u li turi empatija u li tifhem individwi bl-ADHD.